Jiena skoprejtu dal-aħħar, tajjeb, il-klorin tal-pool hawn itabba ma jtabba Imma xi tebba eżin il-ħwejjeġ. bleach. Imma ġifieri. U perikolus. Fottejt sissa, fottejt xi 4-5 tiflokkijiet. U perikolus ħafna. Wieħed minnu ħireġ, l-aħħar ħireġ, u nsib aħmaraw. Aħmar. Aħmar. Nostra. Għax aħmar jiġi, eżempju isbet ineħħi kollu ġi aħmar. Fejt ħallihom il-flokkijiet biex qed Le, inkun mort eżempju missejt bisma l-ilma tal-pol daqsek. U dak perikolus ħafna jan kallajneja. U għandi mali ġitni minn sewda ġitni bajda u koll. Għandu nuċċali inti ulek. Għaliex? Dilbsu mezzamlu. Għaliex? Ta' safety, ta' Ta' safety. safety, vera. Tak suppost iżommu xi post ħatużaħ dak innuċċali ideali, imma insomma. Ne, ma jien li qed ngħidlek kun il-pol. Jankek murtom ximkien ieħor ħajġilek l-istess. Fimt? Għax Imma mhux il-kolorin għax li jkun hemm fl-ilma jtabba mhux kollu. tebba ta' ċertu żmien ukoll. Ma eżatt, ma tat missu dirett l-iktaru. Bissu dirett.